Starriċ tal-Misko juri li 57% tal-Maltin qed jaħdmu aktar minn 40 siegħa fil-ġimgħa. Dan fost raġunijiet oħra qed iwassal biex 88% tal-ħaddiema f'Malta qalu li f'xi ħin esperjenzaw saħħa mentali batuta. L-istudju dwar il-benesseri tal-impjegati fuq il-post tax-xogħol qal li sa sentejn ilu din iċ-ċifra kienet ta' 77% u li l-istress, il-pressjoni u l-pis emozjonanti marbut max-xogħol huma fatturi li qed jolqtu l-benesseri tal-ħaddiema lokali. Ħaġa oħra li ħarġet interessanti mir-riċerka kienet illi hemm nies li jaħsbu li m'għandhom bżonn jieħdu leave biex jistrieħu. Jagħmlu jieħdu leave biss għax għandhom bżonn il-qaddiet jew għandhom affarijiet oħrajn x'jagħmlu. Naħseb importanti li wkoll l-impjegati jiddedikaw ħin għall-mistrieħ. L-istudju b'kollaborazzjoni ma' Malta Employers ġabar il-ħsibijiet ta' 500 ħaddiem minn oqsma differenti madwar Malta u għawdex. 70% qalu li bħalissa qed iħossuhom tajjeb mentalment, żieda minn 62% meta mqabbel mal-2024. Mod ġenerali minkejja li ħassew effetti ta' stress jew ansjetà, ir-rapport juri titjib fl-indikaturi tal-livelli tal-enerġija, burdanza u konfidenza meta mqabbel mas-sena l-oħra. Madankollu fatturi emozjonali aktar profondi bħall-ottimizmu sens ta' apprezzament raw biss titjib żgħir. Ma' TVM News id-direttur ta' Misko Joanne Bondin qalet li 59% tal-impjegati bħalissa għandhom aċċess għal xogħol remot. Spjegat li dan l-istudju eżamina affarijiet differenti fosthom ir-relazzjonijiet bejn il-kollegi u s-superjuri tagħhom. Qalet li għalkemm 66% tal-impjegati qatt ma żvelaw stress jew problemi ta' benesseri mentali lill-malma tagħhom, iktar minn nofs qalu li jħossuhom komdi jagħmlu dan. ċertu nies li jibżgħu jitkellmu meta jkunu għaddejjin minn perjodu ta' stress jew mhux biss personali ma kif ukoll fuq ix-xogħol għax inti x-xogħol jagħmel il-pressure tiegħu wkoll. Allura naħseb importanti li kumpaniji jikkreaw kemm jista' jkun environment illi lin-nies ħallhom jesprimu ruhom. Ġifieri ma jkunx hemm dik il-ħaġa li jekk inti titkellem mhux ħassib lajnuna, imma anzi ikun hemm dak is-support li hemm bżonn. Irrimarkat li 84% ta' dawk li fetħu qalbhom dwar il-problemi qalu li ma kellhomx konsegwenzi negattivi, dan kien kambjament pożittiv meta mqabbel ma' 71% tas-sena l-oħra. Is-Sinjura Bondin temmet li ħafna ħaddiema proponew inizjattivi biex jtejbu l-qagħda fuq il-post tax-xogħol. Fost oħrajn il-ħaddiema esprimew il-ħtieġa għal taħriġ għal managers dwar kif jitrattaw is-saħħa mentali biżjed sensittività.